Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba ta' Alla u laqda fl-Ispirtu Santu tkun ma'kom il-koll. Edin nofru dan is-sagrifiċċju tal-Qudiesa għall-erwieħ tal-familja mifsud. U tieżies illum il-Knisja tiċċelebra it-trasfigurazzjoni tal-Mulej. Kif inhi msejħa wkoll fl-Orjent hija msejħa bħala il-għid tas-sajf. Għaliex illum Kristu juri ir-rebħa tiegħu diġà antiċipata fuq il-mewt li jitbiddel bil-glorja. U waqt li jkun nieżel minn fuq il-għolja huwa jistqarr u jgħid lid-dixxiepli biex ma jgħidu lil ħadd qabel ma hu ikun qam mill-imwiet. Ejjew tieżies inġeddu l-fidi tagħna. Ejjew nitolbu l-Mulej biex idawwal il-ħajja tagħna bid-dawl tiegħu jibdilna u ninbidlu mhux bil-mirakli imma minn kemm jien inħalli il-kelma tiegħu iddawwal il-ħajti. Hemmhekk issejjer il-bidla, hemmhekk issejjer il-konverżjoni. Għalhekk fil-waqt li narfu n-nuqqasijiet tagħna ejjew nitolbu maħfra għal ħtietna. Mulej ħniena, Kristu ħniena, Mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Glorja lill-Alla fil-għoli ta' smewwiet u paċi fl-art lill-bnedmin ta' rida tajba. Infaħruk, inberkuk, nadurrawk, natuk ġieħ. Irroddulek ħajr għal glorja kbira tiegħek. Mulej Alla Sultan tas-sema, Alla Missier li tista' kollox. Mulej Iben waħdini Ġesu Kristu. Mulej Alla ħaruf t'Alla bin il-Missier. Int li tneħħi d-dnubiet tad-dinja ħenna għalina. Int li tneħħi d-dnubiet tad-dinja il-qajt talb tagħna. Inti li qiegħed fuq il-lemin tal-Missier ħenna għalina. Għaliex inti waħdek għaddejs, inti waħdek Mulej, inti waħdek il-għoli Ġesu Kristu mal-Ispirtu Santu fil-glorja tal-Missier Alla. Amen. Nitolbu. U Alla fit-trasfigurazzjoni glorjuża ta' ibnek il-waħdini, int saħħaħt il-misteri tal-fidi bix-xhieda ta' misserijietna u b'mod tal-għaġeb u rejt minn qabel kif aħna nsiru tassew ried devoti tiegħek. Għamel li aħna l-qaddejja tiegħek nisimgħu leħen ibnek il-għażiż biex jistħoqilna nsiru werrieta miegħu b'ibnek Ġesu Kristu Sidna li miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-profeta Danjel. Jien Danjel, kont għadni qiegħed inħares meta tqegħdu xi tronijiet u wieħed ċeħ fil-għomor għad bil-qiegħda. Il-bisu abjad silġ u xuxtu bajda suf. Isna tan-nar it-tron tiegħu, nar iħeġġeġ ir-roti tiegħu, xmara ta' nar kienet għaddejja, ħirġa minn qudiemu u eluf ta' eluf kienu jaqduh, u 10,000 ta' 10 ta' eluf wifqa qudiemu. Il-qorti għadet bil-qiegħda u bil-kodba infetħu. U bil-lejl delli qiegħed nara bħal iben tal-bnedmin ġej misħab tas-sema li baqa' sejjer sax-xieħ fil-għomor u resqoh qudiemu. U taw ħakma ġieħ u saltna biex lilu jaqdi kull ġens u poplu u wilsien. Ħakmitu ħakma għal dejjem li ma tgħaddix u saltnatu li ma tinqeritx. Il-kelma tal-Mulej. Salm responsorjali ngħidu flimkien il-Mulej jisaltan u bil-fuq mill-art kollha. Il-Mulej jisaltan ħataqbeż bil-ferħ l-art u jifirħu ħafna gżejjer, sħab u dlam hemm madwaru
is-sewwa u l-ħaq is-sisin tat-tron tiegħu flimkien. Bħax-xemgħa jdubu l-muntanji quddiem il-mulej, quddiem is-sit tal-art kollha, ixandru smewwiet il-ġustizzja tiegħu, jaraw il-popli kollha is-sebħ tiegħu flimkien. Għax int mulej, int loli, il-fuq mill-art kollha, ogħla ħafna mill-allat flimkien. Inqumu bil-wifqa. Dan hu ibni l-Aziz li fih ħsibt il-għaxqa tiegħi, isimgħu lilu. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Mark. 6 ijiem wara Ġesu ħamiegħu lil Pietru, lil Ġakobu u lil Ġwanni. Tellaħħom weħidhom fuq muntanja għolja u tbiddel qudiemu. Il-biesu sar abjad u jagħmmeġ bdija tal-għaġeb. Ebda ħassiel fid-dinja ma jista' jġib il-ħwejjeġ bojod daqshekk. U derulhom Elija ma' Mosè jitkellmu ma' Ġesu. Qabad Pietru u qal lil Ġesu: Mgħallem, kemm hu sew li aħna hawn. Ħantellgħu 3 tinet, waħda għalik, waħda għal Mosè u waħda għal Elija. Dan qalu għax ma kienx jaf x'jaqbad jgħid bil-biża' kbir li waqa' fuqhom. Imbagħad ġiet sħaba u għattietom. U min ġo sħaba instema' leħen jgħid: Dan hu ibni l-Aziz, isimgħu lilu. Minnu fih taw ħarsa madwarhom u maraw li l-ħadd iżjed magħhom ħlief lil Ġesu waħdu. Huma u nieżlin minn fuq il-muntanja tawhom ordni biex ma jitkellmu ma' ħadd fuq li kienu raw qabel ma bejn il-bniedem ikun qam mill-imwiet. Il-kelma tal-mulej. Ftit riflessjonijiet żgħar biex nifhmu tassew xi tfisser il-festa tal-lum. L-ewwel qabel kollox il-kelma trasfigurazzjoni tfisser bidla. Aħna kuljum fina isseħħ trasfigurazzjoni. Kuljum fina isseħħ bidla. Forsi ħafna drabi ma nintebħux. Imma mura qbad ritratt ta' forsi tas-sena l-oħra. U tibda tara kif anke wiċċek inbidel, kif bil-mod il-mod int qiegħed tinbidel. Imma aħna umanament nistgħu ngħidu aħna l-bidla tagħna hija bidla għall-għar għax dejjem nikbru. U aktar ma tikber jibdew jinqalgħu il-problemi. Imma in-Nisrani it-trasfigurazzjoni tiegħu għal min jemmen iż-żmien lilna ma jbiddilniex. Imma aħna bil-mod il-mod nimbidlu fil-Kristu sakemm jekk aħna nibqgħu miegħu niġu imdawlin għal dejjem fil-glorja tas-sema. Infatti, jekk tirriflettu ftit, meta aħna nitolbu għall-erwieħ tagħna, aħna ngħidu jiddi fuqhom id-dawl ta' dejjem, jistrieħu fis-sliem. Ġifieri f'kelma waħda aħna qegħdin nistqarru
li dawn ħutna qegħdin jgħixu fi ħdan Alla, glorifikati. Però din il-glorifikazzjoni, din il-bidla tibda minn hawn, minn fuq dil-art. Ma ssirx hekk b'xi miraklu kemm tfaqqa subajk. Imma bil-mod l-ewwel qabel kollox permezz tal-magħmudija li aħna rċivejna, aħna sirna ħaġa waħda fi Kristu. U għalhekk Kristu, ir-relazzjoni tiegħi miegħu trid tkun relazzjoni vera. Fejn jien nintebaħ u nħallih idawwal il-ħajti illum għax jiena llum għandi bżonna. Araw il-kliem ta' Pietru, Mallem, kemm hu sew li aħna hawn. Ilek daqshekk ma' Ġesu, issa qed tgħidu dan il-kliem kemm hu sew li aħna hawn. Għaliex? Għaliex issa il-mulej jurjieħ xi tfisser tkun imdawwal mill-kelma tiegħu. Hekk ukoll aħna jeħtieġ li nħallu l-kelma tal-Alla ddawwalna iżjed. Biex aħna kontinwament minn jum għal ieħor nimbidlu għall-aħjar. Kontinwament nimbidlu fi Kristu. Mhux ta' bxejn l-Iskrittura li aħna ħafna drabi din il-frażi jerbatnija mas-saċerdot imma mhuwiex biss is-saċerdot. Issejjaħ lil nisrani alter Kristus, Kristu ieħor. Jiena wient kuljum għandna din il-missjoni li nimbidlu fi Kristu. It-tieni punt, u sħaba għattietom. Fl-Iskrittura eżies, is-sħaba mija xejn għajr turija tal-preżenza ta' Alla. Alla li jagħtik b'imħabbtu, Alla li jagħtik bid-dawl tiegħu, Alla li jagħtik bil-ħajja tiegħu, bil-preżenza tiegħu. Igeżwrek bħalma tgeżwer lit-tarbija tagħha u tħaddana magħha, hekk il-mulej Ġesu lili u lilek igeżwirna bil-preżenza tiegħu. U meta nintebħu b'dan? Dan hu ibni l-għażiż isimgħu lilu. Jien nintebaħ bil-preżenza ta' Alla f'ħajti meta jiena nisma' u ngħix il-kelma ta' Ibnu. Ejjew nitolbu ilu din il-grazzja l-mulej, ejjew nitolbuh biex lilna jagħtina l-qawwa u inħalluh jibdilna, inħallu il-kelma tiegħu iddawwal il-ħajja tagħna. Jeħudi eżjes nistqarru l-fidi tagħna, jiena nemmen f'Alla wieħed il-Missier li jista' kollox li ħalaq is-sema u l-art, dak kollu li jidher u dak ma jidirx. U f'mulej wieħed Ġesu Kristu iben waħdini ta' Alla, imnissel mill-Missier qabel kull żmien. Alla minn Alla, dawl minn dawl, Alla veru minn Alla veru. Imnissel mhux magħmul, natura waħda mal-Missier u bih sar kollox. Niżel mismewwiet għalina l-bnedmin u għal-fidwa tagħna u ħal ġisem bis-seta tal-Ispirtu Santu minn Marija Verġni u sar bniedem. Salbuh għalina, bata taħt Ponzu Pilatu, mietu difnuh. Fit-tielet jum qam minn bejn imwiet skont il-kodba mqazza u tela s-sema u qiegħed fuq il-lemin tal-Missier u għandu jerġiġi bil-glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin. U s-saltna tiegħu ma jkollix smiem. U fl-Ispirtu Santu mulej li jagħti l-ħajja li ġej mill-Missier u mill-Liben li hu meqjum imweġġaħ flimkien mal-Missier u mal-Liben u li tkellem fahom il-profeti fi knisja waħda qaddisa kattolika apostolika nistqar magħmudija waħda għall-maħfra tad-dnubiet
nistenna l-qawma mill-imwiet u l-ħajja ta' żmien li ġej. Amen. Nitolbu lill-Alla missierna biex fisem ibnu Ġesu Kristu li fuq il-għolja imqazza wera lid-dixxiepli in-natura tiegħu ta' Alla ngħidulu u nitolbuh atina mulej li fid-dawl tiegħek naraw id-dawl. Atina mulej li fid-dawl tiegħek naraw id-dawl. Missier li permezz ta' trasfigurazzjoni jurejtna fi Kristu ibnek li mallem u l-feddej tagħna. Għati lill-Knisja li tisma' il-kelma tiegħek u twassala lil kull bniedem nitolbu. Atina mulej li fid-dawl tiegħek naraw id-dawl. Fid-dera ta' ibnek fostna bħala bniedem inta għamilt jiddi id-dawl tal-glorja tiegħek. Dawwal id-dlamijiet tad-dinja. Għamil li s-setanin tal-art jiġu mdawla mid-dawl tiegħek ħajaħdmu mhux għal-gwerra imma għal-waqfien ta' kull gwerra biex il-bniedem jgħix fil-paċi u s-sliem nitolbu. Fl-imħabba kbira tiegħek inti tatina lill-ibnek fis-sagrament tal-Ewkaristija. Atina li bis-sem tagħna f'din l-ikla aħna wkoll bil-mod il-mod nimbidlu fi ġbija tal-glorja tiegħek nitolbu. Fiskiet irresqu it-talb personali tagħna. Missier, ilqa nitolbuk dawn it-talbit tagħna u għatina li nisimgħu leħen ibnek il-għażiż li fil-misteru qaddejs tat-trasfigurazzjoni inti għamiltu mulej lilu ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Nitolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Qaddis mulej id-doni li qegħdin nofrulek f'ġieħ it-trasfigurazzjoni glorjuża ta' ibnek il-waħdini u bid-dawl tas-sebħ tiegħu naddafna minn kull tebba ta' dnub bi Kristu Siedna. Il-mulej magħkom nerfgħu qlubna il fuq nizzoħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr bi Kristu Siedna. U wera l-glorja tiegħu quddiem xhieda magħżula u mela bdija qawwija u sabiħa il-ġisem tal-bniedem li kellu bħalna biex is-salib ma jkunx ta' tfixkil għad-dixxiepli u biex juri li fil-ġisem kollu tal-Knisja kollha s-smilja tagħha il-glorja tal-għaġeb li deret tiddi fir-ras tagħha li huwa Kristu innifsu. Għalhekk flimkien mal-qawwiet tas-sema qatt ma nifqu nfaħruk fuq l-art u bla qiegħda intennu il-kobor tiegħek. Għaddejs, għaddejs, għaddejs. Mulej Alla tal-eżerċiti ismewitu l-art mimlija bil-glorja tiegħek u sanna fil-għola ta' smewiet imbirek minn ġej fisem il-mulej u sanna fil-għoli ta' smewiet.
قديس تسوي انت مولاي انت لاين تقول قدسية قدس عليك نطلبوك داون l'offerti بالبركة tal-Ispirtu tijek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidina Ġesu Kristu li meta kien se jingħata biex mir-rajħ ibati ħal-ħobs u radd il-ħajr qasam tal id-disċipli tiegħu u qal ħudu u kulu il-kol minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku koll wara li klaħal kalċi, reġerad dil-ħajr, tal id-disċipli tiegħu u qal, ħudu u bixorbu minnu il-koll, għax dan huwa l-kalċi da demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-dem li jixxirrita għalikom u għal-bnedmin kollha għal-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu il-misteru tal-fidi inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmien tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċ tas-salvazzjoni u rroddulek ħajr għaliex oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U mitċo kontana nitolbu lill-Ispirtu Santu jaqqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u ittaqa' fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqftana Anton, l-isqfijiet u l-ministri tiegħek koll. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lina wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni mqazzhom Malla Marija, mar-raġel tagħha San Ġusepp, l-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li bentalla għas-salvazzjoni tagħna, missierna li inti fis-smawiet, jitqaddis ismek, tiġi saltnatek, ikun li tritjent kif is-sema hekk da fl-art. ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrilna dnubietna, bħalma naħfru l-minu ħati għalina, u la ddaħalniex fit-tiġrid iżdaħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna, biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub, imħarsa minn kull inkwiet, aħna u nistennew nittamaw ilejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jgħid lill-apostli tiegħek inħallilkom isliem, nagħtikom isliem tiegħi la tħarex lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija isliem u laqda li jien trid fija, jien li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħinna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħinna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Danu il-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħen dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf.
nitolbu. Itqarbina bl-ikel tas-sema mulej tibdilna f'ġbija ta' dak li jinti rid turini d-dija tiegħu fit-trasfigurazzjoni glorjuża ta' ibnek Ġesu Kristu Sidna li jgħix u jsaltan għal dejjem ta' dejjem. Nkomplu bil-preparazzjoni tagħna tal-kwindiċina għal festa għal lejt tal-Verġni Marija. Ninsabu fis-seba' jum nirriflettu fuq Marija bħala l-ġnien qaddis. Ta' Alla ġnien qaddis u mhux maħdum li nibtet lil Kristu u li fih tħawlet is-siġra tal-ħajja is-salib. Minħabba il-frott tas-siġra il-mewt ħakmet lin-nisel tagħna llum ġiet mirbuħa mis-salib għaliex fis-saħħa tal-ġenituri tagħna ġiet imħassra minħabba il-kelma safja tal-om ta' Alla lila ifaħru il-qawwiet tas-sema. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. O Marija wis grazzjuża, inti l-om li żjed glorjuża, inti n-bint, inti l-arusa tal-qaddisa Trinità. Mela lilek o Marija aħna nagħtu kull foħrija sabiex miegħek imħennija ingawdowk fl-eternità. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu.